u verġni qed jidlam. U verġni qed jidlam, kollox qed jorqod fuq l-art. Issa u l-ħin tarqat, tħallinix. Qiegħed idejk fuq għajnejja bħal omm ħanina, bħala omm bil-ħlewwa għall-ħwejjeġ tad-dinja. Ħsibijiet, dwejjaq, ruħi għajjiena. Ix-xogħol hu hemm jistennini qrib ħafna tiegħi. Qiegħed idejk fuq moħħi, waqfu milli jaħseb. L-irqad tiegħi ikun ħelu u nbierek minnek. Hekk li għada iktar b'saħħtu it-tfajjelum li tiegħek jistenbaħ u kollu ferħan isib il-ħidma ta' jum ġdid. Qiegħed idejk fuq qalbi biex tħares biss lejn Alla u tennilu l-imħabba eterna tagħha.